Carmeno e Aidilon, l'istoria da metà fil guerra. Quien salva erba dit fa, mintahti debri. Aitul will bel, ufosidru, wahlulu medalia. Yo roja milbu, yo rielo, shairo kiddi. Ne ringrazia nel mole, e li se sanni a te. Tafu kemba dei, tu menshisha dei. Paulino e Aidilon liu, atma kemar skola.
science and bone. So for the queen of the moon, study that man aside, and hope of him the party, and big Mali like at my love. Tartuneuset autista kruuni, lähtee pussiin.
Yen i et name la kirit misiri Ich bin kom te po na raki di biri La te po shiri E po li kon O li kon Five, four, three, two, one. Tiene tre casse ed è il seguo al programma Gen. Tal Gen. Tal Gen. Gilbert, Ian Affeller, and our flying alligators, which are out with program Jen! Che sarà? Ed entrerà il programma Tal Jen! Jen, no, must Tal Jen. O Harzulem? Ehi. Ed entrerà il programma Jen! Por a Wilhor Tal Jen! Ollu Mart. Ollu Jen. Bil Mart li għanna. Jo bil kanzunet izbili għanna fil festival. Auguri. Jen. Tal-gen. Yo, this is Ziggy Marley and you're watching Gen, Musical Explosion, Malta. John at Trout Program Jan. Issa, le, jina daqsek. Qed nirrekordjaw il-program. Jiena u sħabi tal-Group Extent qegħdin hawnhekk nirrekordjaw il-program. Let's have a Kieku kont animal, x'animal tkun u għal fejn tkun dan l-animal. Qed interew il-lenta ngressa fil-programm ġen tal-ġen men. No problem. Jen! Jen! Jiena Tony Gawċi. Isibuni għal-kampanjol l-unuku program l-nala u l-nifansi uwa ġen, tal-ġen men. Jina ratu n-sell pulk. Jibdi jimin. Qasetna rabda kidda.
back in town. Fuq it-tila bl-akbar ħila jiena nħasses wiċċek, ngħaddi xogħol l-aqwa fit-tu. Blif jien għodda nnaqqa' ġwielek fuq il-ħama kbira, xogħol ħiriet l-aqwa skultu. Niġbor l-erbustajja kolla tal-aqwa artisti, nisbogħu l-kapola bu. U bil-pinna tal-poeti u strumenti ta' kulħoss, u bil-kelma tal-profeti jinġbil ismek mal-bilħoss. Taw xewadi dan u l-albi, ġabran għal-fom nimmarkat, għal-janja nimbed qalbi, għal-saġun ta' samin blam. Lay lay la la lay la lay la lay lay la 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 Soppardi, snin twal fil-xena ta' televizjoni, tal-mużika, kif kont bdejt? Bdejt issu eżatt fil-67, kont għadni kif il-ħat saċerdot u din ċarżvela li kien responsabli tal-religious broadcasting tal-apis superjur par speċi tijek għallu għandek xaħat li juwa mitħlajk biex inħarġu fil-televizjoni u radio u jien kont n-organizza ħafna mal-studenti minn doġi fil kont student kont n-organizza ħafna place u bad bdejna namlu mal-ġenituri, bad bdejna namlu mal-żazax, bad bdejna nsiddu l-birafatturi u xuħut minnom ġi fil kont n-kordinom jien għal-bidu bdejna parti zej u komplejna n-istandu. Bad mort u l-ewel dan tali xie xiel xie punti fuq xiex ħas deribni u fost oħrajn niftakar għalli dan ikollu kisma programmi bdejt ta' tfal tagħmel programmi sempliċi ġifieri normali b'ċertu adattati b'messaġġ għat tfal u mbagħad pereżempju għal minn tagħmel programm speċjali għal l-Easter ta' programm u dik il-nar niftakar għadni ċar ngħid għalili nnifsi kull programm irrid nagħmlu speċjali. U kull program namlu mill-aħjar issaw u ninsiħ, inħarriż hemm il-qoddim. Ħadd bibben u bqajt sal-aħħar, ġifieri bqajt sal-ġurnata tal-lum jekk nidħol għal xi ħaġa hekk verament nagħmilha minn qalbi. L-ewwel bdejt mid-dinja tat-tfal, u mbagħad minn fommi tfal, u mbagħad barra nagħtu bdejna studio għat-tfal, li naturalment dam sejjer seba' snin dan. Studio għat-tfal għandu storja. Dak kien involut, kien hemm interaction mal-udjenza jiġu it-tfal fl-studio li darba daħlu television bil-budjenza. Ġifieri ħalqu set propju għalhekk u kien interattiv ħafna. Meta għandek it-tfal qed tgħidlek kienu jiġu bil-ġi tal-lavorja bl-inviti, tajjeb, u konna nieħdu dejdu ħna l-ewwel bdejna bit-tletin, mbagħad bdejna b'erba, mbagħad sibat qalulna Evan Sarrigo l-direttur daqalilna daqshekk ma nistgħux għax ikella il-programm jaħ. U dak iż-żmien in-nies kienu l-udjenza kienet tkun għenadu hekk qawwija ovvero. Qawwija xi mbagħad konna nagħmlu ndaħluhom ħafna pereżempju jagħmlu play suma it-tfal par speċi niktbulhom script u mbagħad niddiskutuhom ma' tfal jekk ġibna guest mistieden speċjali ikun wara paravendu
u jam namlu iramlu 20 mistoqsija, 20 questions, biex jaqtaw nibdaw nejdom t-twil, xazin il-raġel ma dak il-lob, u t-fali voluti, u kienu għadu pjaċir. Verament, per speċi, kienu mbagħad jikkontribwixxu, per eżempju, iġibu nġemma u l-bolol, u mbagħad imbijawhom u xtrajna ma nafx kemm il-wheelchair għal nies bil-bżonn, tagħna lil Monsinjur Azzopardi li għandi ritrazza biha tagħtuh ċekk ukoll tajjeb, proprju permezz anke tal-fidda, dak iż-żmien kien hawn is-sigaretti bil-fidda, memorja żbieħ, imma it-tfal u taċ-ċikkulata. U konna nġbu u bijaw għal-fidda, u bijaw konna nġbu tal-affariet jenna għadu donazzjonijiet, għal-tfal kienu voluti, eh? Tal-tal-ajru bil-mijiet, ġewwa l-arkatanwe, u għasafar bil-iqtajiet, ġewwa l-arkatanwe, li f-sejjes ma tismax, li f-bejjem ma tarax, ġewwa l-arkatanwe. Noe kill-ewwel raġel li mexxa bastiment sabiex jeħles mill-arqa li ċrat fl-antik testament. Noe kill-ewwel raġel li mexxa bastiment sabiex jeħles mill-arqa li ċrat fl-antik testament. Baqar jiklu mill-maċtura ġewwa l-arkatanwe, annimali ta' kull sura ġewwa l-arkatanwe, ħamim ġitoq baj gorru unemel bizla ġorru ġal-arkata noe. Noe kill-ewwel raġel li mexxa bastiment sabiex jeħles mill-arqa li ġrat fl-antik testament. Noe kill-ewwel raġel li mexxa bastiment sabiex jeħles mill-arqa li ġrat fl-antik testament. Iż-żun saqna d-dur id-dur ġewwa l-arkata noe, għax ma kellam kien fejt mur ġewwa biex tikol il-ġiraffa li kell jagħmluh fuq xkaffa ġal-arkata noe. Noe kill-ewwel raġel li mexxa bastiment sabiex jeħles mill-arqa li ġrat fl-antik testament. Noe kill-ewwel raġel li mexxa bastiment sabiex jeħles mill-arqa li ġrat fl-antik testament. David Azzopardi, l-isportiv, donno kelli kont tkun attiv ħafna f'diversi lobiet. Jiena kont dedikat ħafna, ġifiri, dejjem kont impenjat ma' n-nies, tajjeb ġifiri, verament kont nibdilhom responsabbli u nħobb in-nies u naħdem man-nies għall-poplu anke kont ribtiegħu ħafna fid-dba tiegħu fil-fer. Però mbagħad m'inhiex ma kontx marti, ħa nkun onest, ġifiri kont inħobb l-hawn il-baħar nħobb ħafna it-tennis u l-futbol. U għajtni jisa zmin meta kbirt, ġifiri m'inhiex li tajtu pereżempju l-futbol, it-tennis iwa nqast ftit minnu, imma l-hawn għadni nħobb ħafna. Għandek diversi tifkiriet permezz ta' dawn ritratti, ma' diversi personalitajiet flobit tal-futbol. Hawnhekk qed nara ritratt fosthom il-mikpi Colin Cowkey, Johnny Navarro fost l-oħrajn. Għandek anki DJs, John Muscat, Mario Laus, Enzo Guzman pereżempju. Daw memorjiż. Dik kienet konna labna l-stadium kontra il-member parlamentari. Tajjeb, u verament il-ground tal-gżira kien mifuħ, sadak ma kien żej, u kien innis fuq xurxin bil-wieqfa, u batlajna wkoll l-Għawdex, għamilna wkoll il-ground Għawdex, l-abna hawnhekk, u konna n-organizzaw anki aħna, hemmhekk kellna ċertu għaqda it-televixin u r-radio. Niftakar konna nkun għaddej bil-karozza, pereżempju, x'imkien ngħid ħa ninżel, inwaqqaf u nidħol ngħid hello, il-sħabi, għax konna, u konna n-organizzaw bejnietna il-kamera person, il-diretturi, għanti s-sori tal-Ursolini, namlu 7-a-side fil-sajf, namlu noħol u timijiet, kuna mxaħat jaqqat tim, minnem u liħor jgħad, u konna l-rabu. Kien zmin verament memorji li mux ta' menti nsiju. Mbatt, l-wahda me l-gbar li naturalment etnara wissa, ija meta l-abna kontra l-kantant italjani. Dak il-General Workers Union u 50 sena, u propju u konna għamilna wahda fl-stadium il-prezenti tajjeb, u konna l-abnu l-kantanti u anki xi nies tal-medja kontra il-team taljan. Il-dak il-team del cuore xi ħaġa jsejħu.
Dan l-tratt li għedin naraw huwa speċjali, għedna kemm niftakru l-lum. Dak kien pereżempju il-Prim Ministru ta' Malta kien Mintoff, Domenico Mintoff, u wara ġi jippreżenta l-tazzu. Ġejna minħalija Vaniċ, ma nafx kif qed jippreżenta lil Dalli hemmhekk, għax minħalija spiċċajna Dro, Dro kon ġibtu jien, għamilt flying header, ġifieri, imma kienet verament ma nafx tax tazza għal kulħadd u anki għad li fidwel jiena u nidher mal-Ministru Muscat li hija tal-qalb ħafna dak ir-ritratt. Qed naraw issa filmat interessanti, inti kont anki parti mill-programm Reliġjuż Dialogu. Iva dak kien programm ieħor b'saħħtu u popolari ħafna u fil-fatt konna niltaqgħu regolari u konna qisu erba' producers, però mbagħad ikun hemm oħrajn li jaħdmu u għandhom partijiet x'jagħmlu fih. Bħal professur Emin jien ieħu pereżempju il-parti morali u però konna xi erba' producers. Charles Schwire, Pina, George Lewis, konna insomma, u konna niltaqgħu regolari u infasslu ikonna qisu wieħed fix-xahar għaliex ikun verament impenjattiv u jrid ix-xogħol. Fil-fatt dan l-ittratt meta ittieħed proprju interessanti għal diversi personalitajiet li dru hemmhekk kif semmejt inti Charles Schwire. Morris Tantibullo. Esatto, esatto. E mo con anche il Menispiteri, li che era Menispiteri che è responsabile, io vero che si chiede il Lawrence che li presenta tu. O ma chiedem Tabone o col le lomo il chairman tal chairperson tal Broadcasting Authority. Con il Senodo. Kmini kmini. Titlat festes. Kella tixref tani fuq il-bejta li tkun bnejt toħroġ tani kull frodu dak li f'qalbu tkun ħassej bar ħelu qalbi taxxa ħarej mhux għasfur tal-bejt. Wint mulejja, lifni l-weda, ħarsu l-lejn l-asfur tal-bejt. Taħsbu l-kom, jien ser ninsa, meta l-dan jien qatt ma nsej. U rajt it-tofru, il-kampanja, ġewwa l-ġurnata. Ħabrejt qalbi l-friej fuq is-siġar bott mill-bejta fejn trabbejt bla naħijiet kollha ħlewwa ngħid issew kulti insejt kompli għandi kompli saffa. Come on, ascolta la bella. Wint muleja, lifti the weda, harsu l-lejla, ascolta la bella. Tazbu l-ilkom, jien ser nilsa, meta l-dan jien għatma nisej. Rajtek tnaqqar, il-ħobb sabja li warajja jien ħallejt jew xi qamħa minn ġożdula fejn għarbejta vjaġġrejt u flaxija kollok ħeġġa ħajr lil Dalla jien tannejt. Għalek maħx, għasfur tal-bejt. Wint mulejja, lifdi l-weda, ħarsu l-lejn l-għasfur tal-bejt. Taħsbu l-ilkom, taħsbu l-ilkom, jinsar ninsa,
L-esperienza tijak mal-MSSP Guitar Group. Din kienet l-ewwel darba li bdejt kanta magħhom jew l-ewwel bħala solist tiex? Le, jiena propjament ġifieri bdejt il-pjanu u l-orgli. U għax kont immexxi l-kor tal-istudenti ta' Sant'Agata. U kont immurant il-kavallir Dunkar Bxerri, l-orgli ta' San Ġwan jalli minn l-orgni, u l-pjanu għand Patri Albert Borċ Agostinjan, il-Belt. Tajjeb kont ninżel għandu minux il-ġinin qesam li kien sellimlu jiġi wkoll ħabib kbir ukoll tiegħi mitfeta sabiħa. U mbagħad meta ngħatajt dan il-xogħol ġdid ta' televiżjoni ta' xandir, kull sena kont nara xi ħaġa x'nipprova nivvinta fejn kif qed tgħidu nieħdu semma tfal. Renato kien jagħmel tpinġija, konna nagħmlu mill-kaxxa tal-ittri, il-kaxxa tal-ittri mhux bl-emails tal-lum, verament jibgħatu l-ittri u kienu jiġu mijiet ta' ittri ta' ba' 600 u bħal speċi u nażlu xi ittri minnhom nirrispondhom. U forsi tagħmel jiena naf il-mużga, għax ma talbx u tgħallimt il-kitarra waħdi. U hekk bdejt pareżempju għal kull programm tajjeb. Kont nikteb song. Kont iddoq il-mouth organ. Kont iddoq il-jamb, il-banjo u koll għam il-żmien, imma li żgħet il-kitarra. U tal-limta u kont noħloq. U mbagħad, billi kelli kor tal-studenti, il-kitarra kienet diħlet naturalment tinsemmu 70s, kienet Bob Dylan, il-Seeker, ħafna grubbi tajjeb dawn u songs ta' protesti, jien kont nikteb il-lirika għax naturalment ħareġin ħafna Carmelo Vassallo, kont nibatlu l-lirika kont għadni 16-il sena u kien għamil jatandi ikkorreġuti minnu l-poeziji u baqa jirrispettana ħafna sirna veru tal-qalpek Carmelo Vassallo jiena. Allura għadt żewġt il-poezija mal-mużika. Tajjeb fejn tieqaf il-poezija tibda l-mużika. U anke Carmelo baqa' sal-aħħar jibgħatli fil-miliet erba' tivrus fejn jagħmel kuraġġ iddedikhom lili. Jagħmel kard żgħira u jibgħatli erba' tivrus. Forsi żammejtni trejt li sfortunatament jien mhux ma nogħżomx, ma jtilgħalix ara se ngħid il-morel dan kbir jien għandi. Insomma, ta' ħabib u bħajt, ġifiri ma' iġġor minn post għal-liħor, konventi nġġu minn post għal-liħor, terħi waraj, kut lift ħafna memoriz biex biex. Xar il-diet, aħma għawdawk ħaddej, abja tal-qalbek safja, ikħan il-lewn tajdej, jora simoħ bil-tijek, oranġo t-fuq xoftej, aħda sinta zozitek, tennir minjer saqlej, matriċ li bħal għaw salla, sabiħa kolla il-win, id-daw mal-wiċ kull briden. Paċius li, matriċ li bħal għaw salla, sal-biħa kolla il-wi, id-daw għal-wiċ kull briden, ix-xerret paċius li. Għax tibza misħa bisħe, li dalla mis-mewit, jekturi l-il-wintijek, jitwarra b'kull jintwit, għad menad id-daħħa dijek, li għandek fuċ-xoftej. Fuqfom ta' minum nikker, tibżax ta' minġidej. Matriċ li bħal għaw salla, sabiħa kolla il-win. Id-daw għal-wiċ kull briden, ix-xerret paċju snin. Matriċ li bħal għaw salla, sabiħa kolla il-win. Id-daw għal-wiċ kull briden, ix-xerret paċju snin.
وصلنا صبيحة قول هيلوين اتدول وتشكل بنيدن بالشرلت فاتي وسليم ما تريش لحلقة وصلنا صبيحة قول هيلوين اتدول وتشكل بنيدن بالشرلت فاتي وسليم لمسس في كتار جروب Kontu attivi ħafna, naħseb dak iż-żmien kontu tagħmlu ħafna attivitajiet apparti t-television u kif kienet, kif kontu tlaħqu għax kollha kontu impjanjati. Kif kien jinnexxi? Kif kienna impjanjati mbagħad infriddina fil-fatt għaliex l-ewwel formajna wieħed grupp tajjeb, kien hemm tnejn oħra tagħmlu l-kitarra bdejna, kien hemm ieħor id-drums, ixtrajna drums tajjeb jiġifieri da. U konna minn tal-ewwel kien hemm il- Good New Singers, il-ġeżwiti, u magħhom inħaqna ħana fl-istess żmien jiġifieri, u kienet għodda ħafna tajba ż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ kienet tiġbidhom. U konna nagħmlu ħafna attivitajiet u niġu mis-siedna. U billi nkont nidher fuq televiżjoni bdew jissidduni għall-preċetti, għall-partis tat-tfal taf kif. Iva, kulħadd kien impenjatu fil-fatt, sfortunatament ma' żmien min jintbagħat xogħlaw, min jintbagħat il-missjoni, x'aħna missjoni għalibek, u konna ninfirdu. Charles Coleiro tajjeb li kien l-lum miżewġ għandu żewġ tfal, però kien bniedem inventiv u kien bis-saħħa tiegħu li ħriġ l-ewwel diska. Jien qatt ma qatt dejjem ma kelli stima, qatt ma kelli stima għandna bniedem mistħi ħafna fih nifsi introvert tajjeb mejn nikrolla jien daqshekk. Tajjeb, jiġifieri kemm nidher outgoing imma dak ix-xandi u x-xogħol li kelli li ħariġni. U dak kien inizjattiva kbira, enormi. U dak kien jgħidli noħu nagħmlu disku nagħmlu ġi, qedtlu l-hemm possibbli da qabad kien qabad it-tape, qabad tape li kelli recording ta' x'ismu, ħadha għand kumpanija li ta' diski hawn Malta, il-Bar il Belt, u sabaħħilu qed jgħid, qallu kienet paċi wslim, qallu ma ta' patri bħal speċi n-nies se jixtru għadha, qallu ntibru, qallu orrajt, qallu però jekk Nidħlu għalli jahna iġibilna t-tirreqt t-mexxilna għallu jiva. Mar għad il-superjur għallu jessellifna me tajn lira, għadak zimu me tajn lira kienu ħafna. Għallu t-tu għamluk malaj. Għax kellu kien jemmen fil-ħagġa. U insomma dan ġabilna id-diski ma konċ sa ġibin qas minn 500. Konna ġibna xi 1000 tajjeb u qabdet ħafna. Għadet ħafna u marret tajjeb. U bħaddejna minn diska waħda, minn blind daħlu, nerġaw noħorġu. Kien kienu jimbiegħu d-diska. Kienu jimbiegħu. Inti kellek tal-pastizzju, vera d-diska. Tal-pastizzju waħda minn tal-axħar. Ma fis-sebgħin id-diski Maltin kienu jimbiegħu bħal tal-pastizzju. Żgur, eżatt. Immaġinablilhom. Le, kienu jimbiegħu ħafna. Jiġifieri imbagħad kif qed tgħidu minn waħda iġib l-oħra, importanti konna li jiena mbagħad għaddi ħaġa, jew nagħmilha sewwa, jew ma nagħmilhiex sewwa. Allura recording iridu tajjeb ħafna, kont ninsisti, u hemm storja fuq qabiż din. U jekk cover ma kienux joħorġuhom bil-covers qabel kien joħorġu bis-silk pocket, hawn Malta ħafna minnhom, u aħna konna minn tal-ewwel tajjeb li bdejna nagħmlu. U ridna nagħmluhom verament Chiara Paċi u Slim hija verament artistika. Kienet ta' ġew mikallef li kien jagħmel is-set tat-televiżjoni, kien fidejh imexxi d-dipartiment tas-set. Tajjeb, kien artista, tajjeb, u kien jagħmel li id-disin li hu fil-bidu. U ridna qed bil-kulux, għax joħan għamlu ħagġa għamlu għamlu professjonali għaw xej. Insomma, mbagħad dan beda joħlom ukoll li marru barra. Mbagħad meta tgħidilhom grupp biex itellgħu lek grupp bħal Awstralja, bħal Amerika. Għalli jekk hemm xi ħaġa għalli mor waħdek. Beda jinsistili, għalli naqwa jmur li nesportaw qisu da. U mbagħad ġiet okkażjoni, Fader Joe Camilleri minn Għawdex, naħseb tafu mhix xewkija, tajjeb, probabbli għandu il-familja tiegħu wkoll l-insir għaw il-qala, tajjeb, u kittelna li l-ewwel darba li sifirt il-Kanada, kienet esperjenza unika, tajjeb, u hemmhekk spiċċawna il-long place u kont l-ewwel wieħed naħseb Malta li ħriġt propju tal-manġa diski. Kien hemm wieħed kumpanija ħdejna Late Tricks. Għalli iż-żgħażagħ tal-lum laqqas biss jimmaġinawhom dawk. Eżatt, proprju. Jiġifieri imma kienu popolari ħafna kulħadd ġol il-manġa diski kienet tissejjaħ idaħlu dar Late Tricks fih u baqa' jintuża wkoll fir-riklamar waki fl-istudio stana llum, jiġifieri sal-90s kienu għadhom jintużaw dawn Late Tricks.
Quasi fuq kull ġenerazzjoni ta' prodott fejn tidħol il-mużika jiva, fejn tidħol il-mużika għamilna din il-long play u mbagħad kien ħaġa l-ewwel album li naf li naħareġ hekk dak minn tal-ewwel li ħarġu ħanejdu hekk album. 33 dawra konna ngħidu l-ġiri għaw. Kellek ukoll. Mbagħad kelli is-single kollha vinyl u par speċi hawnhekk u mbagħad. Paċi f-sim kienu bil-qoddim un-batwara, bil-bekk, xikonna nejdula? Bil-B-side. Bil-B-side, bil-B-side. Un-bat, bdejt bil-li kanna
ħafna diski li dan ħorġuhom, din nagħmlu extended play EPs. Fiha verba. Taraw il-cover li qed naraw ukoll il-cover verament disin interessanti fil-fatt ta' Joe Micallef li kien jiddisinja anke s-sezz tat-television. Eżatt, eżatt. Imbagħad naturalment bdejna bil-keżezz, tajjeb. Daw kolla prodotti ta' 70-80 daw, imma dak huwa prodotti. Kelli konna ħriġna tliet keżezz. Ħriġna xi 14 il-vinyl record, single u nofshom EP, tajjeb, extended play. Naturalment, imbagħad dawn ħriġna ukoll late track u ukoll il-CDs. Imbagħad wara minn video ukoll għamilt. Xi video DVDs iva. Però video skelli. U mbagħad ħaġa oħra li kienet verament l-ewwel waħda li ħriġna kodba tajjeb bil-mużga fuqhom. Kordi? Bil-kordi 1 u kordi 2 bil-mużga u kif iddu kif titgħallem teach yourself kif titgħallem waħdek il-kitarra. Naħseb kienu tal-ewwel uħud minn tal-ewwel. Eħe, mbagħad ħriġt ukoll kliemu mużika, Father David kliemu mużika, dak kien fih. Iżjed ma espandew kibret il-lista iktar bdejna nsibu mezzi kif noħorġu għax niskrem talba kulħadd irid u pruvajna nlaħqu mal-domanda li jibdew jitolbu. Għax jamilna l-ok il-ħmar lejla il-bigilna ma Wara xol fil-jim keski Tal-bigilla jistennewlek Bint-tsoldi u xiflati L-axar jasal tal-bigilla Kutxaru imattan ċak Psolt jimlila karta stanza Bit-let-soldi jimla l-plan Tajba lejla il-bigilla Marriage with La Keratu Bormasuna Filbishkina Taibota Rata Sansu Sabajn kienaw xena qawija. Id-diski illi kienu joħorġu kienu jimbijaw bil-qawi. Kienaw il-klassifika la 20 f'Malta. Kienaw xena ta' diski Maltin. Il-memorja naħseb huma ħafna ta' dak iż-żmien. Verament u bħal speċi niftakar kien hemm jagħmel amor Mario Laws ukoll ma' Albert Zammit u Norman Hamilton. Tajjeb jagħmlu għad-DJs, l-aħjar DJs, kienu boost verament inkoraġġiment qawwi. Niġġru kulħadd jiġifieri mbagħad bekk bdejt inkun waħdi għax inkont istambat l-oħrajn għadhom studenti għalbat bekk isni ngħatajt waħdi. Għax imbagħad lew is-songs inkun ktibthom jiena il-kliem u l-mużika allura marbutin ħafna miegħi. U ma tistax tieħu l-kor kull darba biex jiġi ikanta miegħi, allura ngħatajt waħdi. U kif qed tgħid inti kienu boost kienu il-top 20 nirgrazzja Alla kważi li ħriġt dak iż-żmien kollha laħqu kien hemm bħal tislija tal-petrolju. Kienet anke tixxandar fuq l-orizzont kull-ġimgħa. Eżatt. Għamlet żmien, eżatt, għamlet żmien, għamlu żmien anki fl-ewwel klassifika. U anke kont ħadd ukoll l-iżjed kantant popolari. Naturalment imbagħad kien hemm il-Black Train ta' Freddy Portelli l-aqwa grupp. Krem Bajzo, Trems, krem ġifiri. Followers. Imma kien hemm vera xi ħaġa li inkoraġġanti. Sfortunatament il-mużika Maltija illum kantanti Maltin bl-Ingliż san. Ġifieri tajjeb, ta' ġifieri għax il-Ma tantx għadhom ibiegħu. Jiena qatma qisrili għalfi, qatma qisrili ruħi bħala kantant. Imma persuna bniedem li nkanta. Għax il-kant kien mezza għalija biex bħal-artist li permessaħħa noħloq dak li nemmen, dak li nħoss, dak li nħobb u kultura kull bażi tgħidli kemm reliġjużi li huma bibliċi għandi temi bibliċi, temi valuri, għandi temi wkoll folkloristiċi u għandi wkoll patriottiċi u fuq in-natura. Għaliex affarijiet li huma l-qalbi u qatt ma ngħid fuq xi sen iktieb.
kull song kien hemm xi ħaġa li biex ktibta. Per eżempju jien qed lek fil-bidu li fil-studio għatfal kont nikteb kanzuni ta' kull darba, ma dak kont qabad għall-bidu karattru bibliku, per eżempju David u nagħmel song fuqu. Fuq Daniel, fuq Mosè u dawk. Ma mbagħad meta bdejt proprju bħala karriera, bħala din il-linja li jiena nikteb nikkomunika ma' nies, imbagħad bdejt xi ħaġa tolqotti l-għasfur tal-bejt. Per eżempju, kont qed nagħmel l-eżerċizzi bin ġemma, tajjeb, dawk li jaħdmu hemmhekk fil-fleliqi, u sakemm il-brader Mar jiġbor bil-van, kont qiegħed bil-qiegħda nara l-għasfar tal-bejt, dħalt niġri fis-sagristija u ktibta. Jiġifieri huma songs li jkun hemm xi ħaġa. Ġieli jkun bil-lejl tiġi xi ħaġa qawwija bejn qawwi u tiktiba. Bad nistennaw anke l-mużika, il-mużika mhux naqbad u nikkomponija. Nistenna, per eżempju, bambin isfeta għamilta xi sebba darbiet. Naf qed tiffittexxa ħaġa, naf x'irrid, inkun qed tiffittexxa. Ngħid le, unqad tagħha, le. U mbagħad tiġi dejli minn tfal Maltin, rid kienet fis-sena dedikata tfal fid-dinja kollha. Tajjeb, minn l-UNICEF u dal. U kont tibda, u rrid xi ħaġa marzi għax ħaġa hekk, Marċ. U bħal speċi ħarġa dik il-kanzuna ta' u l-mużika tkompli fejn ħallit għax il-poezija terfa' il-ħsieb tajjeb imma l-proża. U bħal fejtiha fil-mużika il-kliem tal-poezija naturalment jgħaddi jittella il-mużika. Fil-fattin tibqajt ira tagħt ma' ħafna mill-kanzunetti li ktibt int stess b'lirika fi żmien partikolari. U naħseb li inti kont ukoll bniedem li qed qajjem il-ħsibijiet tal-poplu Malti f'dik l-era. Kont il-fisser għax dejjem ħassejt, dejjem kelli l-pols tal-poplu Malti, dejjem samt miegħu u ġifieri pereżempju anke meta ġie Papa Ġwan Paolo Tini u maħu Gvins Fabri kellna responsabilità li immexxu korta 200 żagħżugħ u żagħżugħa fil-ground ta' Għali. Tajjeb, waħda mis-songs li ktibt propju Witch and Witch kienet propju dik il-żagħżugħ bil-problemi tiegħu tajjeb qudiem jippreżentu bil-Papa. Ridna li l-Papa nisqgħu l-problemi ta' żgħażagħ. Hu kamel il-kanzunetta Osanna li kienet popolari ħafna u jien għamil dik il-kanzunetta u konta jien jaf il-grawd ġifieri mbagħad sar ma dejjem kien hemm xi ħaġa li qarqlet li u ġalit li niktibha. Ġessiktu meta jqum, mexxi d-dar ta' tqila tagħna lejn ix-xatta żmien il-jum. Erġa' rotti s-saħħa l-morda, erġa' farraġ l-imni ktir, erġa' qaffel lill-midim baħ, erġa' qajjem lill-mejtin. Ċentament fis-snin design anke kont involut inti fuq ir-radju permezz ta' l-RTK, stazzjon fi żmien il-pluralizmu vera. Ekku, naturalment fil-fatt kont il-ewwel staw head of programs u kont ma' Fader Joe Borġ mort sena qabel laqas kien imbena konna tilha fuq il-bejt naraw ħtila il-post fejn qiegħed minn bniġ veradu għad jibbena. Konna morna u kont niftakar dik is-sena għamilt ħafna homework nikteb ir-Rai, nikteb il-BBC, nġib skedi nara kif jaħde. U mbagħad naturalment meta jħorġu survey snara nistudja fejn naqsu dan naqas mela dan il-programm naqsu se fejn marru x'qed ifittxu n-nies dak il-ħin xi tittamel studio ġifieri mhux sempliċement tagħmel skeda imma jkollok l-ewwel net ċara l min aħna ħan indirizzaw ukoll il-programm tagħna l-udjenza u minn hemm insomma ġifieri kienet esperjenza ħafna wkoll dak ar-radju partikolari. Norqod biss kien jonqos, kważi ta' kont norqod. Minn dej
dejjem involuti ma fi xandir, fil-fatt għonna kanna ritrattet naraw kwaqt korsi li kont għamiltu, vera, barra me Malta da. Dak jġifiri għamiltu l-Ingilterra, kien wara tliet snin li konti li għawnek, wara tliet snin li konti li namil programmi ta' tfal. Dak iż-żmien kulħadd kien irid imur jagħmel kors barra, jiġifieri anki minħa tal- Kien jibatuk. U mbagħad bdew iġibu nies ħarġhom. Imma dak iż-żmien konna jibgħat. U hemmhekk ħareġ li niftakar tliet il-lira mill sof gonzi. Tliet il-lira il-television, tliet il-lira is-superju, issa baqdu l-isomma biex bagħtuni mort l-Ingilterra mill kors ta' tliet xhur u f'dawk it-tliet xhur barra il-kors ta' ftit ġimgħa li għamilna flimkien mal-grupp li kont u mbagħad kelli ċans nitħarreġ mal-BBC u mat-Times Television. U mbagħad jiena nieżel mort l-RTF, illum l-RTF Franza, ftit u għaddejt ir-raj. U mbagħad meta tlajt aktar din quddiem kelli okkażjoni tla' il-New York ukoll kont b'interessa ruħi niżattat. Kont immur l-ewwel darba immur mal-viżitaturi. U mbagħad inġib id-diskors li jiena producer dan, u mbagħad tlada sib ruħi jiena qiegħed bħalma qed jiġri hawnhekk qiegħed ma xi ħadd li qed jirrikordja u qed jurini kif, u l-viżitaturi qed jaraw lili magħhom. Ġifieri dejjem ridt nitgħallem, dejjem verament kienet f'qalbi u għadha f'qalbi fil-fatt sal-lum għadni bħal speċi għadni rġajt għamil żmien mal-drug addicts, għamilt 11-il sena tajjeb mal-massetqa, u meta spiċċajt propju ġejt avviċinat biex propju imel xi stazzjon tar-radju lokali u għalhekk ma nafx m'għandi x'issim biex nirringrazzja l-Alla x'ħal speċi jagħmel lil ma jistgħu. Tila bl-akbar hila jiena nħasses. Twal ta' ħidma fil-qasam tal-mużika, spettaklu u xandir. Kif qed ħares hekk lejn il-futur u forsi x'kelma tajt il-min se jibda f'dal-qasam fl-espressjoni mużikali, fil-lirika u anki bħala mużiċist. L-ewwelet ma jaġġlux, kif importanti. Jiena meta bdejna u bdew jiġu bħal speċi bdejt tieħu li dija jaraw qed toħroġ id-diski dak iż-żmien tajjeb u kien hemm oħrajn u mbagħad gruppi oħrajn u kantanti oħrajn bdew joħorġu. Jiġu isma' għandna grupp nixtiequ nħorġu diska. Mill-ewwel jibdew jixtiequ mill-ewwel ħażu. Dak ma jiġix jiġi biż-żmien. Trid ikollok l-esperjenza timmatura fil-ħaġa, jiġifieri wieħed ma jħarġx. Tajjeb, wieħed ma jitlibx l-okkażjoni meta tiġih, jiġifieri ma jistax jgħid għax hemm ma jogħġobni u ma jogħġobnix. Għax jiġik opportunità jisimek xi ħadd u dak tkun l-okkażjoni tiegħek li inti tista' jimxi u tagħmilha bimħabba. Jiġifieri verament inti tħobb il-ħaġa, jew għandek in-namra tagħha jew qiegħda fik, jew inkella trid taħdem għal. U tkun pożittiv. Jiġifieri temmen u dak li tixtieq li tilħu. Allura biex tilħu trid tbagħti u trid taħdem. U tfittex titgħallem. Pereżempju ma kontx iddejja, jekk kont il-poezija, battu ktibt, batlu l-Karmen, il-Vassallo, etlu ktibt. Għall-ewwel beda jkrit bħal speċi jgħidli. Imma mbagħad tiġi f'poezija minnu għalli inti kont għad niżej, inti bdejt tixxabbat ġmielek jalla tilħaq il-qod ċata m'għandumx. Bum, splodini. Ġifieri mela jiena qiegħed ingutrek. U l-istess fil-mużika. Kelli nies li jinkoraġġew ma jinfittix, nitgħallem u nistaqsi. Kont noqgħod anki t-televiżjoni minn niddoq il-kitarra biex nitgħallem il-bit, kont prova nagħmel bħalhom idejja, noqgħod nara kif qed jieħdu. Għax kif qed ngħidlek ma kelli kunċett ta' mużika, imma mbagħad qrid tkun pożittiv għal kulħadd li ġifi mhux għall-mużiċi pistimist li tkun pożittiv. Meta tkun negattiv li tkun pessimista, tixjih qabel iż-żmien. Tibda tkergir, taraħħadhom żgħar, ikergu, ma jkontentom, jaqtaw qalbhom. Bil kif tkun pożittiv, tikber mingħajr ma tinduna, tibqa' għaddej, intib ukoll ġveru wieħed minnhom għandek l-ewwel ħaġa li jgħidlek meta għandek għedlek kompli għaddej, taqta' kompli bdal-ispirtu tiegħek li taqsam mal-oħrajn, u timmaġina s-sorpriżi minn għalik il-ħadd għatmi, ma tafx, ikun preparati dak li jiġi ħudu. U mxil qoddim, u dak il-ħolma tiegħi. Nirringrazzja hawnhekk il-dak kollha li s-sapport jawni, kif fil-qasam tax-xandir, kif ukoll fil-parti mużikali, il-ħumtu l-familja tiegħi u anki il-familja speċjalment il-mara tiegħi Doris tajjeb li
ta mill-koraċi u bħal speċi u dejjem marajja u